nil-qawkom għal-fiċeri uħol fuq Motors MT, l-lum ninsabu ġewa Smart City, propju ħdejn il-logwan ta' Smart City, għonek għaw avveniment imtella mill-Lod Motors Club Malta, u madwar 60 karozza għonek, u wieħed mill-membri ta' Lod Motors Club li ġew għonek b'waħda mill-karozzi tiegħu huwa John Farrugia. John, ħaġa nirringrazzjawk li għaxbok taċċita li stajna l-intervista tagħna. Nafu inti membru fl-Lod Motors Club u ilek għandhom ta' snin. Kemm ilek membru fl-Lod Motors Club, John? Ħames snin issa. Ħames snin. Somma noħu pjaċir u nixtieq immur magħhom l-Italja. Tifhem imma dejjem nibża li se jiġri li xi ħsara fil-karozza u ma nkunx naf għax ma nifinx man fil-mechanics. Ma m'għandek biex ta' qalbi għax ikun hemm nies li jifmu dak huwa sabi titla' makla bħal mhuwa. Dejjem tibża u tifhem. Nibża l-immur, imma nixtieq, dejjem nixtieq immur. M'għandek biex ta' qalbek sissa kulħadd kull min mara ġi lura ħa ngħidu hekk u kulħadd ġi lura b'esperjenza sabiħa u ħagost. John, kemm il-karozza għandek fl-Lod Motors Club? Għandi tlieta. Għandi l-Fiat 124 Special, għandi Fiat oħra 850 miż-żgħar u għandi Vauxhall Victor ta' 1969. Tifhem, jiġifieri nżommhom kundizzjoni warrajt mhux ħażin. Ovvjament bl-events ta' klabbi kellok iċ-ċans toħroġ daqqa waħda. Waħda kultant noħroġ l-oħrajn. Qed tifhem mhux dejjem l-istess. Għax pereżempju tara t-mhuxin kien fejn ikun hemm qabda Taljani tieħu l-Fiat. Fejn ikun hemm l-Ingliżi tieħu l-Vauxhall. Qed tifhem mhux iktar jieħdu pjaċir jaraw xi ħaġa pereżempju għax l-Ingilterra m'hemmx kollha spiċċaw. Tipprova żgħu relazzjoni internazzjonali ħana jgħid. Kadena ngħidlek u tifhem jiġifieri hemm pjaċir ukoll tarhom ħarsu lej karozzi tiegħek. Tifhem. Il-karozzi dortom inti ġon jew xrajthom lesti? Dort il-Vauxhall dortu naqra kien ilu garaċċat 25 sena. Jiġifieri brekiet kollox iġġamjati, r-roti ġamjati. Tifhem, minnam, imma pala zeba u ġewwa ma' missejġ, u l-magna ma' missejġ. Ġadu oriġinali, kollox oriġinali. Ġadu oriġinali għadu kif ħareġ. U kemm għandu 17,000 għandu miles. Tifhem, ġifri, late 50 kienet minn għand il-familja, ġifri kienet għand Stephen Conti. Tifhem, kienet għal-qalbu, kien bieħħa l-wieħed, u ġbitni. U paspeċi xtrajta, ritta. Kien membru fl-Lod Motors Club u koll. U koll, u sku. Tifem, u mbatt issa ġibdi il-Fiat, kien minnant Steven u koll, kien sej ikessira biex itallaxħa għal-ħil klajm tal-imdina, u dispjaċini jese għamela di u għara, jibdilla l-magna, tluħalli għakifini u noħoda jien. Torta naqra, tifem, mux kazin, s-saħda. Ġo, aħna nawguraw lek ifhimni għall-futur, nissuġġeru lek li xi darba tmuss għalija mal-Lod Motors Club, forsi xi darba titla' ma' xi ħadd ma titlax tiegħek biex taqra l-affarijiet kif imorru, mbagħad ovvjament id-darba ta' wara konvint titla' żgur, ġewwa xi kelli xorti li nitla' ovvjament ħadd gost, ovvjament m'għandekx biex tixtaq ta' qalbek. Ma dejjem tibża, tifhem ma tmaħkux tifhem karozza sa tieqaf u se nagħmel. Tifhem imma qalulli li dejjem ikun hemm xi ħadd li jifhem fihom u. Sissa kull meta tagħlaw m'għalekx qatt maqqala xejnġi li qalgħu però dejjem irranġaw jiġu dejjem ġew lura. Imma pereżempju l-Italja mhux ħażin biex titla' bil-Fiat sa ssib affarijiet, qed tifhem. Hekk immur ikollu ċans li mmur, mhux se nieħu l-Vauxhall. Għax għala xi ħaġa mhux se ssibha hemmhekk, qed tifhem. John, nirringrazzjawk, nawgurawlek u nisperaw li tibqa' tgawdi l-events tal-Lod Motors Club fis-snin li ġejjin. Grazzi John. Ġewwa Smart City tajna wkoll ma' Alfred Balzan. Alfred Balzan huwa membru ieħor tal-Lod Motors Club li qiegħed hawnhekk b'karozza mudel daqsxejn waħda antika forsi naqra iktar mill-oħrajn. Alfred, dan it-truck tal-jiem ma' sena hu x'tip ta' marka hu? Mela, dan huwa Chevrolet tal-1928 ħareġ hawn Malta minn ħarġu ġdid kien iġor il-ġir bih ġewwa l-Mosta. Huwa Chevrolet Capital kien jiġi minn barra minn air body. Kien jiġi mill-magna l-qoddim u il-bodi kien jinħadem lokalment hawn Malta, naturalment biex il-prezz ikun baxx. Jien sibtu fi stat ħażin ħafna, ħafna ħafna, u kelli nirrestawrah ħadli 11-il sena u nofs biex irrestawrajtu, mla kont naf in-numru. Wara 50 sena ġifieri għamilt it-transfer, wara 50 sena kien ilu mejjet is-sit.
finalment l-estejnieh huwa vettura Maltija. Ġifieri bħala gabina inti kellek xi ħaġa fuq xi timxi fuq jew rajt kellek ritratta kif kien mibni qabel ma ħadtu inti. Peress li kien joħroġ mid-dashboard il-qudiem, inti tista' tagħmel body li trid. Allura kelli nagħmel l-istil tal-gabina ta' dak iż-żmien. Ġibt kotba minn barra biex inkun nista' kemm jista' jkun nżomm dak is-sena partikolari. Ġifieri ġid kien ikun fih sal-bulkhead. Tista' tixtrih komplit, però biex il-prezzi kien ikun vijabbli kienu jixtru, kienu jġibuhom l-aġenti mill-magna l-qudiem. Qed tifhem allura kont tista' tagħmel body li trid inti. U dak kien trakk u naturalment ħallejtu trakk viċin ħafna anke l-kaxxa, l-istil ta' kaxxa huwa l-istil Amerikan. L-istil li kienu joħorġu bih fl-1927 hemmhekk, qed ngħid 27 għaliex huwa l-mudell tan-1928. Allura kien joħroġ fin-1927 il-mudell ta' wara. Il-magna, eħe, il-magna forsi l-inder tiegħu mhix side valve qatt ma kienu side valve fil-Chevrolet, always valve in head. Siba miktuba. Qabel ma titla' inti tittati ż-żejt fir-rocker shaft għandek erba' toqbiet bil-pompa apposta u tillubrika x-xafta fuq. U s-suq normali hija vettura bis-safe starter barra tista' tiegħha bil-starting handle. Qabel din sena interessanti ħafna di, il-Ford Model T ma kellhomx safe starter u Lewis Chevrolet biex jiċċallenġja f'dak iż-żmien kulħadd jagħmel xi ħaġa li ħadd ieħor m'għandux. Ħareġ l-idea li jagħmel safe starter u dynamo. U l-ewwel mudell kien il-490 b'400 design Amerikani x'ilhomma bħalis dollars. Il-490 kien l-ewwel mudell ta' Chevrolet bil-starting bil-safe starter. U dak iż-żmien kien għamel suċċess kbir enormi press li kien l-ewwel mudell bis-safe starter kien ħadlu s-suq bil-Malti. U baqa' miexi l Chevrolet baqa' miexi bil-bidat tip ta' karozzi l-lum il-ġurnata hija l-General Motors. Issa, bħala karozza, bħala vettura, kif tgawdija? Tgawdija ma' l-santi ħaġa oħra l-maġġ. Mela le? Da, tal-modell 1928. Fin 1927 ma kellhomx brejkijiet qudiem. Jekk tara vettura ma kienx hemm id-dram bla brejkijiet, Malta u karozza hekk. Da huwa l-ewwel mudell, ġifieri fl-1928 ħarġu bl-ewwel mudell bil-brejkiet quddiem. U ħaġa kien magħhom qalilhom li bil-brejk quddiem huwa aħjar. Da jien kelli nimmodifika l-brejks. Kien iktar jafas fuq wara milli fuq quddiem. Meta llum tgħallimna li karozza bir-roti ta' quddiem iż-żomma u ikkalibrajt naqra u ġibt quddiem iktar minn wara u għandik brejkiet tajjeb ħafna. Prosit, ġifieri għalkemm enġinerija kbira milla, Amerika ovvjament hawn ma tisibna taraf kif nimmeljoraw nżommuhom up to standards tal-lum ħanajdu. Ejva. Mela, ġifieri da bħala trakk kien ħabbat ovvjament ħafna mal-Fords. U ovvjament is-suċċess hemmhekk kien għax il-Chevrolet għadhom għaddejjin sal-lum kif qatt inti bħalma baqgħu il- Issa, flima events tgawdi ħalfet, ma nafru qed membru fl-Old Motors Club, ma nafx. L-istrina jekk ħallina l-bambin u lek il-bambin ma jxarrabniex, għax issa l-oħra bok jgħidu ma ġejġ bih. Soħra sena ta' qabel, s-sena l-oħra kien tajjeb, s-sena ta' qabel kien it-temp. Is-sena l-oħra xarrabna. Ukoll, iva, ftit imma. Ftit, imma ta' qabel kienet arja ġa. Iva. Allura forsi s-sena morru ta' papa għall-istrina kalla jrid. Però min jaraħ jieħu gost bih, għax huwa parti mill-istorja ta' Malta. Anke dak in-numru interessanti, dak huwa n-numru tiegħu ġifieri fl-1928 kien hemm daqshekk karozzi, għax dejjem jiżdied wieħed kull vettura. Ġifieri dan huwa il-217 il-vettura li kellna Malta. Iva. Għalf, aħna nirringrazzjawk. Nawgurawek li tkompli tgawdi l-vettura mal-Old Motors Club u f'avvenimenti oħra. U aħna fejn niltaqgħu miegħek ovvjament niffilmjawk naqra. Nirringrazzjawk Alfred. Mela. Ma stajniex niġu Smart City u ma niltaqgħux f'attività bħal dik ma Tony Vassallo. Tony Vassallo huwa il-Vice Chairman tal-Old Motors Club u inkarigat milli jorganizza l-attivitajiet. Jiġifieri attività bħal di tal-lum ovvjament tkun kollha f'idejh minn meta jġib il-permess sakemm ikun jaf il-karozzi minn ġew bil-loġistika kollha li tinvolvi fiha. Tony, mela, il-ek fil-Old Motors Club għan numru 3 snin. Il-ek fil-kariga li għed il-lum għan numru naqra inqas ovvjament.
Għajden naftit, esperienza tijak Load Motors Club. Load Motors Club, meta bdejt maħom, għax kelli korozza klasik jena, kont bil-Malti nissellef il-korozzi, u mux sawa li tissellef, xalla ħarż għat jġri l-ekx incident, anki ma jkunx tort tija, jġifiri problemi, u tijak. Pero insomma, nafilli jaxa ħagġa għal-ħafna minn Load Motors Club, jaxa ħagġa kom daw kol. Għax għal minn karozza wahda, mi sawx joħorġu għan koll f'daqqa, allura kisibu xaħat joħorġu xie karozza, ma tkunx taqsek xaħġa. Ekku, fil-fat li bdiet il-bicċa xol kienet, imħabba li n-organizza il-rans id-dawriet li namlu u toro u ek, għax jien kont namel il-relisi li minn zbin li kienaw l-Ingliżi f'Malta. Kienu qabdu lili biex namel xi rotta u l-ewwel ma bdejt. Kienu ġew x-Italjani bil-Ferraris u korozzi oħra. Qalu li jien irrid nillidjhom, għatilhom jien m'għandix korozza biex nillidjhom bil-korozza normali. Qalu li offrew li korozza. Kien Dr. Gawċi Borda li kien offrili. Leminaw ninselmu li Dr. Gawċi Borda fil-fatt nafu li għamil 20 sena chairman tal-Load Motors Club u l-lum ovvjament qed igawdi l-retirement tiegħu ħanajdu hekk. Mela, illum il-karozza li għandek hija l-mini club mel qed naraw warajna, kemm ilha għandek issa Tony? Ilha xi 5 snin issa. Sibta l-esta għax impossibbli li ma kienx ikolli ħin f'idejja biex noqgħod indur magħha jien. Għax ma tinqala għax tinqala kieku żgur. Naqala għamiltela xi xogħlijiet jiena, imma affarijiet ta' daqqiet u żaba dak mhux kapaċi, iktar mekkanika li naf. Li naf l-inċekċekin ġifieri. Issa, bħal Load Motors Club jiġifieri x'tip ta' avvenimenti torganizzaw iktar li huma iktar popolari mal-membri tagħkom u għandkom xi pjani tal-futur. Nagħmlu ħafna events imma u popolari. Hemm gruppi jishom, gruppi minn iħobbu r-relis, r-relis meta tajt relis xi ħadd jieħu qatar xi ħadd mela sewqan. Aħna l-iktar li konna fi bej 15 miles per hour jew sa 17 miles per hour. U mhix xi ħaġa gran kien jiġifieri, ma nkunux nanniet laqas. Għax kif tibda tintilef, trid tagħmel making up time u trid ġib dak il-ħin mitluf. Imma xorta minn speed esaġerat, mhux bħal relis li ngħidu ta' barra. Barra minn hekk ġieli nagħmlu treasure hunts, pictorial treasure hunts. Għar-relis ukoll qed nagħmlu training exercises għandna xi ħaġa ġejja f'Mejju, nitrenjaw ma xi mbagħad ikonna relief Diċembru biex ikunu preparati jiġu iktar nies għal dawk li qatt magħmlu jkunu jafu fejn qegħdin. Ġieli għamilna xi skill driving test, ġieli għamilna xi ġimkana, barra minn hekk norganizzaw xi klit il-clubhouse ukoll, u ġieli morru barra wkoll. Issiru mawrid sqallija darba darbtej fis-sena. U kulħadd kollha kif qatt l-ewwel popolari għal gruppi differenti, mhux kulħadd jogħġbu l-istess oġġett. Po, naħna ovvjament nawgurawkom sfaw tibqgħu torganizzaw dawn l-avvenimenti kollha li semmejtilna. Ovvjament li l-kalendarju li għandkom jibqa' jkun mimli bħalma dejjem kien. Mimli żgur għax jien stess m'iniex il-laħħa ma' ċertu affarijiet. Minn ġimgħa ngħid l-esta li għaddiet. U mill-ewwel qed nibda naħseb għal tal-ġimgħa wara xi jmiss. Avvenimenti torganizzaw intom stess kif ukoll l-oħrajn li jkunu fuq livell nazzjonali bħal huwa paqpaqli għall-istrina pereżempju. U l-imdina Grand Prix ukoll. Dawk involuti qegħdin fihom ukoll aħna ngħinu hemmhekk ukoll. Tony, aħna nawgurawkom u nibqgħu nsegwu l-avvenimenti tagħkom dek ukomm xi avvenimenti ieħor stidluna u aħna bil-qalb kollha nikkavrjaw l-events tagħkom. Grazzi ħafna Tony. Dak kien dak kollu kellna lesta għalikom din il-ġimgħa nisperaw li jogħġbukom u l-appuntament tagħkom huwa bħallum ġimgħa. Minnaħa ta' naħna nfakrukom li l-ġimgħa d-dieħla se nintellgħu dawk it-tliet kalendarji tal-Load Motors Club Malta kif ukoll dik l-esperjenza mat-Team Maximum Lock. Darba oħra ningrazzjawkom illi kontu magħna u nitolbukom biex issegwu programmi oħra fuq l-istazzjon F-Living. Minn hawnhekk aħna ningrazzjaw ukoll il-management tal-F-Living għal din l-opportunità li jagħtuna biex intellgħu il-program biex nippromotjaw il-Motorsport Malti. Grazzi ħafna. Motors MTI qed jiġi miġjub lilkom minn Continental Cars Limited li huma aġenti lokali ta' Volkswagen, Audi, Seat u Porsche, Castalia, Forge, ATG, Medical Innovation, iHealth, Chris Vella Media Services.